L-Aġenzija Infrastructure Malta għaddejja b'ħidma ta' tħammil f'diversi żoni fil-Port il-Kbir, dan b'investiment ta' 7 miljun euro li ser jara tindif fejn hemm faċilitajiet tal-irmiġ u anke tneħħija ta' materjal ikkontaminat mill-qiegħ tal-baħar. Tkellimna mal-kap tat-taqsima marittima il-Perit Janice Burge li spjegat dwar il-benefiċċju ta' dan il-proċess. Żewġ skopijiet pratikament. Waħda hija li nżidu l-pixka f'ċertu żoni biex ċertu vapuri ta' portata pjuttost kbira jkunu jistgħu jimmanuvraw f'dawn iż-żoni partikolari, kif ukoll fl-istess ħin ħankunu qegħdin innatfu partijiet fil-port li huma ovvjament kienu jintużaw għal mijiet ta' snin u fihom inġabar ħafna materjal, anka materjal kontaminat. Hija spjegat kif it-tħammil fil-Port il-Kbir ser iwitti triq ukoll għal proġett ieħor ta' 65 miljun euro li se jsir minn Infrastructure Malta biex jinbena mol ġdid ta' 360 metru għall-immaniġġjar tal-merkanzija fiż-żona ta' Ras Ħanżir. Din il-faċilità ġdida ser tintroduċi spazju ta' nmiġ addizzjonali tant meħtieġ fil-Port il-Kbir li ser itejjeb l-effiċjenza fil-port filwaqt li tipprovdi lill-awtoritajiet marittimi lokali b'aktar flessibilità u disponibilità fl-użu tal-mollijiet l-oħrajn fl-istess żona. Burge spjegat kif il-proċess ta' tħammil fil-Port il-Kbir mistenni jieħu madwar sena biex jitlesta. Fix-xhur li ġejjin mistenni jibda wkoll il-proġett biex jitkabbru l-mollijiet għal vapuri tal-passiġġieri fix-xatt ta' Pinto. Bit-tkabbir ta' dawn il-mollijiet, vapuri kbar ikunu jistgħu jorbtu fil-port mingħajr il-ħtieġa tal-braken. Burge spjegat kif filwaqt li materjali kontaminat qed jintrema f'impjanti barra minn Malta, materjal ieħor jerġa' jsipruħu fil-baħar. Hawnhekk qegħdin aħna fuq il-moll dak li huwa magħruf tad-Deepwater Quay, qed intellaw materjal li mhuwiex kontaminat għaldaqstant qed jitpoġġa fuq barkun u l-barkun la darba jimtela jkun jista' jintrema fil-baħar f'żoni li jkunu qegħdin apposta għal dan il-għan. Hija mmarkat ukoll kif għaddej ukoll ix-xogħol fuq il-Grand Harbour Cleaner Project li jinkludi l-iżvilupp ta' tagħmir biex il-vapuri jkunu jistgħu jitfgħu l-magni tagħhom u minflok iqabbdu sistema l-provvista tal-elettriku li ser tkun max-xatt. Dan l-investiment ta' kważi 50 miljun euro se jnaqqas b'aktar minn 90% it-tniġġis tal-arja mill-vapuri tal-passiġġieri u tal-merkanzija fil-Port il-Kbir.